Fi ġnien Romeo Romanov Santa Venera, binja storika li għal snin twal kienet mitluqa reġgħet ħadet il-ħajja. L-istess spazju qed jilqa' studenti li se jużaw bħala ċentru edukattiv iddedikat għas-sostenibilità u l-għarfien ambjentali. Magħruf bħala razzetta tfal, iċ-ċentru se jitmexxa minn Nature Trust Malta li jservi bħala punt ta' tagħlim kemm mal-istudenti tal-programm Ekoskola kif ukoll għall-komunità. L-idea hi li l-ambjent naturali jinbidel fi klassi miftuħa fejn it-tfal jistgħu jgħaddu minn esperjenzi marbuta mal-iżvilupp sostenibbli. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli enfasizzat l-importanza tal-proġett bħala investiment fit-tfal u fil-futur ambjentali tal-pajjiż. Għal WasteServe li kienet involuta direttament fil-proċess, il-proġett jirrappreżenta mod kif il-preservazzjoni tal-ambjent jista' jingħaqad mal-konservazzjoni tal-wirt storiku. Spjega aktar dwar dan il-kap eżekuttiv ta' WasteServe Richard Bilokka. Din kienet binja fejn il-ġardinar li fi żmien il-Grammastru kien joħsib dan il-ġnien kien joqgħod fiha. Issa llum din hija mimlija tfal għax qiegħda tintuża minn Ekoskola biex it-tfal joħorġu mill-iskejjel u jiġu hawnhekk jitalmu f'ambjent naturali jew ambjent ta' ġnien vera sabiħ, binja antika b'faċilitajiet moderni biex it-tfal jitalmu fuq l-ambjent ġo post sabiħ, post sikur u post fejn jieħdu gost. Il-President ta' Nature Trust Malta, Vincent Attard, spjega li ċ-ċentru se jkun mezz importanti biex l-attivitajiet tal-Ekoskola jkollhom spazju dedikat għall-iżvilupp tagħhom u jittama lin-nies in ġenerali se jibbenefikaw ukoll mill-attività tal-post u jsir żona vibranti ta' tagħlim u skoprità.